L-ewwel qed irid ngħid grazzi l kulħadd. Jien tallimt minn kulħadd. Tallimt anke saħansitra minn dawk li kritikawni u li kultant ħassejt li kienu ġusti għax forsi jaġlu anke u kienu impulsivi. Manka minnhom tallimt. Tallimt ħafna mit-tfal u żgħażagħ tagħna. Tallimt minn kwalinkwe persuna li tqajt magħha matul dawn il-5 snin. U ta' dan irid ngħid grazzi għaliex inħossni llum meta nħares lura jiena persuna ħjar li nista' nifhem u ngħadar iktar u tallimt ukoll aktar minn qatt qabel li l-preġudizzju m'għandu jgħod ħadd. Nixtieq imma fuq kollox ngħid il-poplu tagħna kemm aħna sbieħ meta nkunu maqudin u kemm kapaċi nagħmlu affarijiet meta nkunu flimkien. Għax fil-waqt li waħedna nistgħu nagħmlu ħafna, imma meta nkunu flimkien kapaċi nagħmlu l-impossibbli. U dal-poplu jixraqlu li jkun flimkien. Jixraqlu għaliex dan pajjiż li minn żmien l-antenati tagħna u mijietna u missirietna baqa l-istess pajjiż ġebla, blata, f'nofs il-baħar. Sadattant konna kapaċi minn żmien għal żmien nelbu kwalinkwe sfida u qelibnihom għax konna flimkien. Kieku ma konniex flimkien, kieku ma konniex nelbu dal-isfidi. U allura il-kwistjoni ta' l-għaqda tagħna hija kruċjali għall-futur tagħna. Għall-futur tagħna bħal il-ġenerazzjoni tiegħi, imma wkoll u ħafna iktar għall-ġenerazzjoni tat-tfal tagħna. Għandna dmir li nagħtu l-eżempju lit-tfal tagħna. Għandna dmir li nsaħħuhom fil-fehma li r-rispett huwa fundamentali, huwa valur ma nistgħux ngħixu mingħajru. Li t-teknoloġija nużawha għal l-affarijiet pożittivi. T-teknoloġija ma nużawix bi skuża biex inkunu disrispettużi lejn xulxin. Għax ir-rispett huwa fundamentali għall-għaqda tagħna, għall-progress tagħna u għall-futur tagħna.